Wara diskussjoni li saret mal-qraba ta' Karl Gouder fuq xewqa tagħhom, l-attivitajiet tal-Indipendenza se jkunu qed ikomplu minn nhar l-Erbgħa b'kull attività se tfakkar il-memorja ta' Karl Gouder. F'konferenza tal-aħbarijiet is-Segretarju Ġenerali Michael Piccinino qal li dawn l-attivitajiet se jimxu kif pjanat ħlief għal xi elementi żgħar fosthom tibdil fil-mużika fost l-oħrajn. Michael Piccinino qal li tmexxija tal-Partit Nazzjonalista għandha l-obbligu li tkompli taħdem favur Malta aħjar għal Maltin u l-Awċin kollha. Kif kien qed jagħmel Karl Gouder stess bil-ħidma tiegħu. Programm il ħajkun qed ikompli jispjega l-viżjoni tal-Partit Nazzjonalista għal pajjiżna għat il qudiem biex ikollna allura pajjiż li verament jaħseb f'kulħadd. Is-Segretarju Eżekuttiv Organizzattiv tal-Partit Nazzjonalista Stefan Caruana spjega kif l-attivitajiet se jkunu mifruxa fuq qatt ta' ġranet kemm qabel jum l-Indipendenza u anke fil-ġranet ta' wara. Fit-18 ta' Settembru se ssir diskussjoni fi Pjazza Tritoni mmexxija minn Luis Tedesco bil-parteċipanti se jkunu Michael Gallia, Joe Farrugia, George Mallija u Marisa Xwiereb. Fit-19 ta' Settembru se ssir intervista mal-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grek fejn il-ġurnalist tat-Times of Malta Mark Lawrence Zammit se jkun qed jagħmel att ta' domandi diretti lil kap tal-Partit Nazzjonalista. L-għada fl-20 ta' Settembru se jsir il-mass meeting annwali indirizzat mill-kap tal-Partit Nazzjonalista. Wara dawn l-attivitajiet se jkun hemm avvenimenti ta' divertiment fosthom attivitajiet sportivi li Karl Gouder tant kien iħobb. Imbagħad fit-22 ta' Settembru se jsiru żewġ sparaturi f'Takandja u fir-Range tal-Bidnija. U fit-23 ta' Settembru tittella fid-Dar Ċentrali l-wirja kollettiva Rottarti fejn se jipparteċipaw 77 parteċipant bl-eżibizzjoni tal-arti tibqa' miftuħa sas-6 ta' Ottubru. L-aħħar attività se tkun dik għall-anzjani fit-28 ta' Settembru li tibda fid-9 ta' filgħodu u li għalija jattendi wkoll il-kamp tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grek. Dan apparti li se tiġi mnedija munita kommemorattiva fl-anniversarju tas 60 sena ta' Malta Indipendenti.